Titpoġġa ras ġdida fuq l-istatwa ta' l-attur Viktor Apap dan wara li fissijat li għaddew b-mot misterius ras ta' dan l-attur ir-ras ta' din l-istatwa spiċat inqalat. It-tnejn fil ras l-attur spiċat mal-art. Persuna li kienet ser tpoġġi fuq s-sġġu ħdejn il-personagġi ġit rapportata tajt l-irras ta' ċeramika waqat waheda. Tant li jissa tpoġġaw tabelli fuq l-istatwi bil-messaċ donotaċ. Ir-ras tal-attur maskili li dik ta' Charles Clues u kol spiċċat inqalat, b'dan tal axħar ikun kas ċar ta' vandalizmu, kif dan il-filmat, miġbut minn kamera ta' CCTV. Il-kumpanija li għamlet il-monument Mediterranean Ceramics immediatament podġiet ras ġdida fuq l-istatwa ta' Charles Clues u wanke fuq ta' Viktor Apap. Fl-assenza tal-irjus, bosta turisti ħadu l-okkazjoni li jippużaw wara l-istatwi u jihdu r-ritratti. Spikkaw u kol kumenti fuq sit elektroniku lokali, min jajt l-rius taru marriħ, uħrajn jajdu li kimmessu n-tuż l bronz fil waqt li uħrajn is sugġera u l-kas, għal kandet kamera.